Mexxejja Ewropej iltaqgħu fi Bratislava l-ewwel darba minn wara d-deċiżjoni tal-poplu Brittaniku biex ma jibqax membru tal-Unjoni Ewropea. Kien summit il-matul il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea daħlu maqsuma fil-ħsibijiet u ħarġu biktar riflessjonijiet mill-soluzzjonijiet bil-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel tiddikjara matul il-jum li l-Unjoni Ewropea tinsab f'mument kritiku. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk iddikjara sa minn qabel is-summit li wara d-deċiżjoni Brexit l-uniku ħaġa li tagħmel sens hija li l-Istati Membri jagħmlu analiżi onesta tas-sitwazzjoni. Tusk żied jgħid li l-Mexxejja Ewropej għandhom juru liċ-ċittadini tagħhom li referendum storiku serva bħala talima l-Istati Ewropej u x'kienu n-nuqqasijiet tagħhom. Quddiem id-diversi sfidi li jeżistu fosthom it-tħassib tan-nies dwar l-immigrazzjoni, il-Prim Ministru Muscat wassal il-messaġġ li l-punt ta' tluq huwa li l-Ewropa ma tfissirx u ma tistax tfisser kollox għal kulħadd. Għal li dwar l-immigrazzjoni, tassazzjoni, relazzjoni mar-Russja u Turkija, dak li jista' jkun tajjeb għal wħud huwa ħażin għal oħrajn. Din mhix xi ħaġa ġdida. Tensjonijiet bħal dawn eżistew fil-passat, id-differenza illum hija li l-familja Ewropea hija ikbar u inqas omoġenika, qal il-Prim Ministru. Fuq kollox Joseph Muscat saħaq li l-libertajiet fundamentali tal-Unjoni Ewropea għandhom jibqgħu il-pedament ta' triq ġdida li għandha tieħu l-Unjoni Ewropea. Saħaq li laqgħat bħal dawn għandhom iwasslu għal deċiżjonijiet konkreti fi żmien stipulat bid-diskussjoni mistennija tkompli f'summit informali ieħor li se jsir Malta kmini s-sena d-dieħla.